Nibda bil-grazzi. L-ewwel grazzi lil min jagħti l-għajnuna. Lil-Charles it-tim tiegħu, l-Amanda t-tim tagħha, lil-Pierre it-tim tiegħu, lil-nies illi għamlu dan possibbli. It-tieni grazzi hija lill-attivisti tal-Partit Nazzjonalista f'dan id-distrett. Dawn huma n-nies illi ma jitfaċċawx l-aħħar sitt xhur qabel l-elezzjoni, ma jibdew jaħdmu għall-elezzjoni li ġejja mill-għada tal-elezzjoni. U x-xogħol tagħhom huwa xogħol diffiċli tassew. Huma n-nies li jisimgħu l-uġieħ, huma n-nies li jġibu l-uġieħ, huma n-nies illi jfissru s-soluzzjonijiet li rridu nagħtu għall-ġirien tagħna. Nirringrazzja l-familja tiegħi għaliex bil-permess tagħha u bl-għajnuna tagħha u bil-paċenzja tagħha hija tgħu magħkom. Nirringrazzja f'isimkom lill-deputat li rappreżenta lil dan id-distrett f'din l-aħħar leġislatura u għal ħafna leġislaturi qabilha ma' oħrajn. L-ewwel lil Nino Żammit li naħseb li għandna nsellmulu u nirringrazzjaw illi b'lealtà, b'lealtà li l-Partit Nazzjonalista, b'lealtà li l-Prim Ministru, imma b'lealtà lejn il-votanti kollha tal-ħames distrett. Baqa' jaħdem għal ġid tagħna l-koll f'daw l-aħħar ħames snin kif għamel fi snin ta' qabel. U nsellem miegħu wkoll lil Lewis Galia u lil Helen D'Amato illi taw snin twal ta' servizzu. Ir-ringrazzjament tiegħi personali wkoll għall-inkoraġġament li tawni, għall-pariri li tawni, għall-kelma tajba li tawni u għal dak li għafżawni minnu u nittama li ma żbaljajx għaliex ma smajthom sew. Nirringrazzja lil Clyde u lil Simon illi inkoraġġawni privatament u personalment, però ġew jagħmlu hekk quddiemkom ukoll. U nirringrazzja lilkom għaliex il-preżenza tagħkom il-kuraġġ illi hemm di bżonn u li għandna bżonn il-koll aħna l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista biex immorru għal din il-battalja li għandna quddiemna. Huwa intom il-preżenza tagħkom il-kuraġġ illi tuna li jiġġustifikaw l-isforz li nagħmlu. Però nitkellem fuq battalji, fuq sforz u fuq uġieħ, qisni qed nissottovalu ta' kif namlu aħna l-koll dak li għanna biex niftaħru bih. Għaddejna minn l-aħħar gvern sissa ta' Lorenz Gonzi illi ħallin l-ekonomija b'saħħitha, finanzi pubbliċi sodi, illi jippermettulna li għanna l-aqwa edukazzjoni għal uliedna, l-aqwa servizz ta' kura ta' s-saħħa tmur fej tmur biex tfittxu. Fuq kollox, għanna xogħol. Hawn min qed ifittex ix-xogħol u hawn min qed ifittex xogħol aħjar. Però l-opportunitajiet li għandna u x-xogħol li għandna f'pajjiżna ma tistax tqabbilhom ma' dawk tal-kuġini tagħna li jgħixu ftit il-bott minna. Fl-Italja, fl-Spanja, fil-Franza, in-nies li dejjem konna nqablu rwieħna magħhom u ngħidu kellu bżonn inkunu bħal dawk. Illum jgħidu kellu bżonn inkunu bħal Maltin, kellu bżonn għandna l-aqal li għandhom huma. Għandna dan ir-rekord u għandna alternattiva imqabbla miegħu, għandna l-Joseph Muscat. Ma nistgħux ngħidu li kien Prim Ministru ħażin għax qatt ma kien Prim Ministru, però l-istorja tiegħu nafuha u għandu r-rekord tiegħu. Bwiċċu minn quddiem u reputatament rajnieh itina l-parir x'għandna nagħmlu nitħlux jew le fl-Unjoni Ewropea. Kellna l-Simon itina parir u kellna l-Joseph Muscat itina parir. U kemmu aħjar għall-pajjiż u kemmu tajjeb għall-pajjiż li smajna minn Simon, mhux minn Joseph Muscat. Le għal għat-tiġdid ekonomiku, għar-riformi fl-ekonomija li għamilna, għaliex approfitta ruħu mid-dbatijiet illi kull tibdila neċessarjament tiġib. Approfitta ruħu minn dawk, però l-lum nirringrazzjaw l-Alla u s-sapjenza ta' minn daħħalhom dawk il-miżuri illi kellna l-kuraġġ
u kellna l-fiduċja li namluhom. Tagħna pariri ħżiena u mnalla ma smajniex minnu. Għandna kollox perfett, u żgur li le, kieku għandna kollox perfett m'għandniex bżonn politiċi u m'għandniex bżonn elezzjonijiet. Kieku redundant. Kollox jiġi tajjeb? Le, mhux kollox jiġi tajjeb. U affarijiet li tkun tittamel għal ġid, tittibqa' tirranġa fihom biex jibqgħu jsiru għal ġid. Però hawn hi determinazzjoni illi nkomplu inġibu l-bidla. Dan hu l-Partit Nazzjonalista, dan hu l-Partit tal-Bidla. Jgħidulna nivvota lilkom nerġa'. Isma, veru Lorenz Gonzi tajjeb, veru mexxejtu tajjeb, veru għandi xogħol, veru m'għandi xingor, però anke għall-ġid tagħkom bista, hemm bżonn il-bidla jgħidulna. Ejja nikkontrastaw ftit. Il-Partit Nazzjonalista li sejjer għal din l-elezzjoni u l-Partit Laburista li sejjer għal din l-elezzjoni. Ħadd mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma kien fil-gvern fl-1987. Il-kandidati ewlenin tal-Partit Laburista kienu fil-gvern fl-1981. Min irid il-ġdid u min irid il-bidla irid il-Partit Nazzjonalista. Naraw il-Simon Busuttil qoddimi u ngħid il-futur tal-Partit Nazzjonalista sabiħ. Il-futur ta' Malta sabiħ. Għax għandna il-ġdid, għandna l-imġeddet u kontrastat ma' min qed jipproponi ruħu li jmexxi il-pajjiż bħal alternattiva. Rajtuh, jismajt il-min jgħid għal kemm jidher żgħir, Manuel, min kienet ikun politi ma jgħidx kemm jidher irqiq Manuel, ma insomma. Kon tirqa 15 sen ilu. Kien hemm ħdejja Evarist Bartolo kien jidher żgħir ukoll. Dak l-istess bniedem irid ikun Ministru tal-Edukazzjoni. In-nies li kienu ministri meta aħna ħadna l-gvern fis-87 kelli 11 sena kont ħaf nirqaq minn hekk jien. Carmen Uvella u oħrajn, dawk iridu jkunu l-ministri xarej oħra, tliet xhur oħra, sitt xhur oħra. Il-partit il-ġdid jekk tridu l-bidla u għal-Partit Nazzjonalista, mhux il-Partit Laburista. Però aħna tal-ħames distrett għandna esperjenza partikolari f'din l-elezzjoni. Għax aħna għandna diqa partikolari daw il-ħames snin kienu esperjenza diffiċli ħafna għalina hawnhekk. Il-votanti tal-ħames distrett li repetutament u konsistentement f'minoranza daw il-fiduċja tagħhom lill-Partit Nazzjonalista. Ħassew li ma kellhomx biżejjed aċċess. Ma kellhomx biżejjed il-min jismagħhom, ma kellhomx biżejjed min jagħti każ il-bżonnijiet partikolari tagħna. Inqdimna kienet il-kelma li nużaw. U min ingidem u jkun onest miegħek jgħidlek jien kif sa nerġa' nafda li xi ħaġa ġdid meta darb'oħra żbaljajt. Il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista li qed jiġu quddiemkom ħadmu f'dawn il-ħames snin mingħajr ir-riżorsi ta' ministeri u mingħajr il-vantaġġi li jġibu magħhom ministeri, però bl-istess impenn illi kellhom ta' qabilhom, Nino Zammit, Luis Galia u Helen D'Amato. Jien nitkellem għalija ili b'uffiċċju fid-distrett 4 snin, hemmhekk għax għoddejtom żammejt count. Jien rajt 2000 persuna. Jien żort fid-djar tagħhom 1800 persuna. Tajt servizz kif stajt. Hemm min sa tisimgħu jgħidlek kellimtu u ma ġara xejn. Eħe, għax jiddependi xatli wkoll u ma tlaħħaqx ma' kulħadd u ma solvix il-problemi ta' kulħadd. Però għalmenu l-impenn tiegħi u ta' sħabi l-kandidati l-oħra jurikom illi tistgħu tafdaw il-ġdid. Għax il-ġdid u qadim fl-impenn tiegħu. Ġodda, però impenjati fis-servizz lill-pajjiż. U ilna ntuħ aħna il-kandidati li qegħdin quddiemkom. Nitkellem għalija ili 15-il sena fil-politika. L-ewwel darba li qed nikkontest elezzjoni ġenerali, però ili 15-il sena nagħti servizz. Ħdimt taħt idej Edifen Akadami, Riċed Kakija Karwana, Nino Zammit, Austin Gatt, Luis Galia, Joe Saliba u oħrajn. Ma naħseb xi ħaġa minn għandhom tal-limt. Ħdimt ukoll f'dan id-distrett. Kien ilna
سنين طوال نستناو الطريق طالبلت الزريق واللوم بلقص نفتكرو كيف كانت قبل صارت كانت بيتشا شول اللي كان لابزون يصير وكانت تكون بلسة هفنا وكان فيها هفنا شول برو الامبيانتا اللي بوتليار تالغاس اتشقلق من الأيينسا رزولتات اللي كلينا نهضمو عليه هدمنا وبنينا ستور تالافياتسيوني تشيفيلي اللي اتياتي هفنا شول للخفنا نيس هون جو قلبنا من هالصافي بنينا طرق ريزيدنسيالي تا نيس اللي كنيلهم يستنوا في التراب وفي الطاين 25 سنة فو بقرة في الارندي وفي خفنا رهو الاهرين وصال الاليزيوني كل من يعيش في طريق 70% مبنية على اول ضربة نكونوا نخينا البكلوك كله ويكلو طريق مامولة هدمت وهدمنا باش جبنا في المكان الفريبورت اللي هو طنط من نيستا بيرزابوجا والقديت اللي هو ماتيفي في بيرزابوجا فاينونا اللي ستناتا كل سنة وبالشيرة وست نهدمو باش يكال عيريت من اوف تجرانة طهرة يبدأ الشول فوق البيتش ويناتا البرمس على الجراوند تا بيرزابوجا كلش يجيسو عملنا كل ممزون لا اما هو الدترميناتيوني والمبن والكوراج البدلة Allora l-messaċ tijaj li naħlaq bih fih tlet binari fiduċja, kuraċ u ħidma. Fiduċja f'xulxin, sinjuri, aħna tal-Partit Nazzjonalista. Aħna m'għandniex għalfejn nfakru xulxin għax aħna nazzjonalisti. Ir-rekord tagħna jurih. Għandna nemmnu fina nfusna u nemmnu f'xulxin. Ara kif biddilna dan il-pajjiż. M'għandniex minn xi nistħu nidru qudiem l-elettorat u nerġgħu nitolbu l-fiduċja tiegħu. U lil min mhux kuntent għandna ngħidulu meta tmur biex tivvota għandek taħseb min sa jsolvi l-problemi tiegħek fil-ħames snin li ġejjin. Min wera li hu kapaċi jsolvi l-problemi u min tak il-pariri żbaljati. Min se jieħu d-deċiżjonijiet it-tajbin. Kuraġġ. Baqa x'namlu u baqalna x'nuru. U l-maltemp u l-uġieħ li għaddejna minnu anke fil-partit dak jgħaddi. Min rid jagħmlu l-uġieħ u min għamlu l-uġieħ dal-waqt ikun memorja, dal-waqt ikun il-bniedem tal-bira. Mingħajr min rid tifixkel u bis-saħħa ta' min rid jgħin. Il-futur u aħjar, il-futur tal-ħames distrett, il-futur tal-Partit Nazzjonalista, il-futur ta' Malta u aħjar mingħajrhom. Għejnu lil-Lorenz Gonzi, din il-ħidma li għandna bżonn. Pattu għal min fixklu. Il-koll irridu nerfgħu u l-koll irridu nlestu għal ġlieda li għandna quddiemna. U għejnuni ngħinu. Naħseb jien nista' nagħti daqqa tiegħi wkoll. Ħbib tiegħi u ħabib tiegħi tiqafx taħseb fuq għada. Il-bieraħ bl-uġieħ kollu tiegħu għadda. Issa għada l-importanti ejja naħdmu l-koll għal għada ħjar. Jien hawn biex inservik. Grazzi.